vi har sånt gått in till Sautnislo på SMS. På Hamsas röst har vi hett Erba Dissa Dissaba. Vi chanser lite på Hafna och Hafna Regali. Anna som kom på program Tana. Och permata för kul jumma ikonna Mistiden Speciali. Lume, Anna, och kol Mistiden Speciali och Habib T.I. Och kol Juan Anel, Mr. Clayton. Che vanna, soy Clayton. Ja, Hadida. Hadida. Grazie kollu tal-li il-għajt l-stadina tana. Grazie li jirkom li għatun inkona. Lintu kol jgħata unekku, ovvijament, ma nistax ma nsellimx il-mistiden residenti tana waqt il-program tana di Entertainers. Etni referi għal-Miss James Aquilina. Che vanna, James, kolla s-sew? All right, all right. Kolla s-sew. Jina, tredu xalli għallu. Dandior, dandior. Il-lum naqra rankat il-lum jina. Tider, tider. Ekk, probabilment. Xaħġa rrit naqbess peress li għat il-rankat, il-tivimni. No problem. Mela, James, tix nibdaw minn uffi għafar ma' minn s-sotu, nix tiħen fakkar daw kolla li kun edin seguna. Li metta taraw il-James, itlu fil-pazġna taħna ta' Facebook, u kull ma' tkom tamlu, jissamu z-żewġ ingredienti mill-li sa' jsemmi James, bit-ċans illi tilbħu xarba verament tajba grazzi għal-James Aquilina, The Big Bucket. Mela, għajdinna James. Mela, illu ħana zaw il-ġin, ħana zaw il-tonic, ħana zaw il-blackberry, black cherry, sirip, ħana zaw pineapple sirip. U pineapple sirip. U għekkanna ġin. Infused with mint. Pros, fodri mustaf kun daqsek ħel, għana għazim il-lu, muġek? Tal-fuja. Muġ vera. Suppost naqra dry. Naqra dry. Tidra, tidra. Ħanaraw, ħanaraw. Fejħa tasal il-lu. Il-gage taħna. Intant bħal ma tafu, jena minn għonek nishtiq issa nistieden il-James, jibda xarba, sabiex mbagħad inkunu nistgħu ngawdu wkoll aktar tard, u intom wkoll tistgħu tippruvaw din ix-xarba, dak u lan ta' din ir-rokna waqt il-programm tagħna. Illum għanna l-Clayton, jinti trabbejt Santa Venera. Ekku, ekku. Mux il-bot, mux il-bot minn. Le, le, mux il-bot, mux il-bot. U għandek uħtok iżar minnek u koll. Ekku, ekku. Mux vera. Kif kien t-tfulija tijak, ekk, speganna naqra. Ufim, t-tfulija, t-istatajt t-tfulija normali, trabbejna ma ommi u missieri, biex najdu ekk, xaħġa li, najdu li fizmin taħna, kienet xaħġa normali s-sema sfortunatament il-lum. Ma diċ daqsek komuni li tkun ma ommu kumissirek, imma aħna biex najdu għekkija il-tradizjonali li trabbejna maħħum. Jena uħti jifibni għanna karattru mux jaqbel daqsek biex najdu għek. Jena aktar relax, aktar kollox happy go lucky. Imma kienem mekxie episodju, il-fat il-karattri ma jaqblux, kienem xie episodju. Ufim, mi episodju kienem guljum tista għajtu. Per eżempju, namlu mod, wasal l-eżamijiet, wasal l-eżamijiet. Sejra l-eżamien, relax, ek, xie, jisumum, deħal id-dar, uħti minn erbotijem qabel tibda. Għandir eżamien! Għandir eżamien! Għitti, differenza totali. Eżempju, jenni għalali xie forma ta' problema, nara kif namel, uwi, wissan zolfuwa. Uħti, tin għalala nofs li kwitti għaj. Emmek għedin għaraw l-għaxi simawtok. Roberta, Roberta. Roberta, nsermu li Roberta minnaw, nbotu la bawsa u kol. Emmek għadda kemmi rajna ritrat Tijako ta' Roberta, zbiħemet għver t-xipu, eh? Ejwa, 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 t-xipu għafna. Kif għad ninti l-gbir ta' l-familja, għandek u koll, uħtok iżar minni. Iżar minni, iżar minni. Għadda tal qasara mizzawġa, ma. U koll. Issa t-iljat, jena mandek xans. Le? Memxie xsebek xidarba. No way, no way, zgur li le. Isma, xaħġa għak ma ta' kon zaħirek. Aħna, jinn nħob nżazi għadin. Sawa. L-lop li konti t-tilab ma ta' kon zaħir. Għaw minn jgħajli kien noħorġ barra, per eżempju, għon kellam xie barra partikolari li konti t-tilab bieħ. L-aktar li konna nilabu jina uħti u ma daw il-board games. L-Uno, per eżempju, Snakes and Ladders, Ludo. L-antika biex najdu għek, u plastik. Mux għan eddeja għnaj, bax sekket tarana, problema taħħa, għammettieta jistess, iżar minni, u kien jinn xira t-ċitja biex terbaħli. Per eżempju, ma tella bulluno, kien għed iżom il-plus force taħta, tollihom, għammettieta jgħi, tollihom biex terbaħli xorta. Biex terbaħ, imma somma, imma konti ċedi għak il-verno. Kien ikolli, imma jina minni xbedlu, imma mbatt il-fat li speċla ma taqblux daqsek u daħ. Xorta tifqo qalbkom ma xurxin. U ħafna, speċjalment issa li kbirna. Jena 33, i-26, l-lum ħad naqsu il-diktana u kbirna, allora tipo Iva, niftħu qalbna ħafna ma xoġin. Meta kolna iżar ma tantx, għax kienet dak it-tip, kienet dak xej, għalli ma nużax il-kelma Maltija propja, imma kienet dak xej defsa, biex ma najċi il-kelma Maltija propja. Tipo kien naqbess 5 minuti l-ħin. Titqisli iżar minn l-ħin. Jek naqbess 5 minuti l-ħin, t-murti xie tajt il-missieri għalli għafellu, tajtlu. Da diġi 5 minuti tarda. Infatti, Clayton għat-semmi il-papa u ovvjament
Nishtiq nselmu kol memoria tal-papa, 10 snin ilu, sfortunatament, inti propju, tlefti papa. Onaf, kem kien aziz għalik il-papa. Efemni, missieri, ħajala disa snin unofs propju għada u kolla fil-ġurnata tal-oħti appostas deċidet li tizzawet. Inti ma kon zaħiza, ila? Le, jena kelli 23, oħti kella 16. Oħti deċidet li tizzawet fil 22 ta' april, propju biex jiġu 22, ta' 6 xhur qabel il-mewt l-infakru l-mewt ta' missieri biex ngħidu hekk. Efhemna ma kienx faċli, ma kienx faċli. Jiena kelli noqgħod nirrexta d-dar. Fil-fatt darba kellix li dam ommi u moħħti, illa qalu li inti blaqal għax ma tħoxxi għal missierek. Fil-fatt jiena kienet kollha messa nxena biex huma jaħsbu biex l-omna minnhom il-kuraġġ. Tifhem ma kienx faċli, ma kien episodju li jiena kifatlek, jiena waqt id-differenza, jiena ħriġt minnu wara ftit. Oħti issa għamlet sena u nofs żgur kienet għadha titkisser fuq għal-ħaġa, dik hija differenza fil karattru. Kif tal-papa? Ifimni, għad nisallum il-ġurnata nkun nixtieq nitlob parir ta' missieri u ma nistax. Naf, infatti inti milux ukoll bu sejt fuq Facebook, naf li rajta biex tfakkar memorja tal-bidu ukoll. U niggustak il-mod kif il-post tiegħek ma tiktibx post komuni, Il-post tiegħek ikun isek qed isuqed jisimak. Jiena anke meta mmur l-addolorata ħdejh, ġieli ħadd nisimgħha jiġifieri u jinfaqgħu jibku huma għax qisni qed inkellem lilek issa. Tipu nkellmu l-argument darba ħadd l-ex tfajla tiegħi miegħi u ħadd lura pax waħda ġibtlek illum. Qisni qed jarani qed jiena hekk. Tħoss. Inħoss il-preżenza tiegħu ħdejja. Jiena m'iniex dak it-tip li nogħod sambilli nibki. Lilin mill bil-ħajja ta' kuljum biex ngħidu hekk inti ovvjament. Nistgħu hekk xi ħaġa li żżewġ żgur hija l-palk, it-teatru. Mhux vera li hemm kont meta kont żgħid kif bdiet? Kif bdiet veru b'ċikka. Mhux jirritta. Meta kont year 4 kien hemm is-ser tal-year 5 ejda kizmita fil-konna bil-grades. Ekku. Is-sur Karmel Gatt li minn hawn sellimlu ngħidlu grazzi ħafna x'għall-ħares ma kienx dar raġel. Illi qal li jekk jien nitla 5 Miaw u jtini parti fi play, u jenat mela jenna fni reċta. Imma meta tlajt fajfej, ma tlawetni għat nisallu bħat fħalin, jek t-wed li rrit nżomma kelma. Bum. U rrit li tellani fi għadin. Tisimma ux. Le, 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 tisimma. Il-ħbib ta' Clayton. Għadni bħat fħalin, jek t-wed li t-toqt. Min jafni jafni veru. U somma, u tani dil-parti ta' dal. Maħaraġa biex najdu l-għu għek, sultan, dika wahda me dram tal-passjonijiet, Iva. Proset, għan itlu s-safir karattri u kol, ta' U, somma, ta' nid il-parti, għamilta ħazina ħafna, lejliet f'tatfall tal-iskola biex najdu għek. Ok, fil-rehearsal għat najdu. Le, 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 kien tatfall tal-iskola prezenti. Kienet lejliet biex partiċi, ġeneri rehearsal ma bin nismana. Mort ħazin għagħeb. Għagħeb. U xkien ġara fuq. U jisabbat rasum mal-ħajċ għamilt bidejja qabbat lilek. U di kienet il-turning point tiegħi. Mort id-darbat l-iskript, mort qudiem il-mera, ma kilx. Believe it or not, ma kilx. Jien ma nikolx. Biex ma kilx Clayton. Biex ma nikolx xi ħaġa kbira. Xi għax l-esperjenza ta' ma somma. U insomma, tfajt hemm qudiem il-mera nagħmilha jiġi l-għada, noħroġha perfetta. U bbaġġi jibki u jixer il-kontra, imnalla żidlilek. Is-sena wara reġa' għażilni għal parti oħra kdarba kummedja bil-Malti, għaddas minn twil minn dakinhar ma rid nisma' b'xejn. Għamba ta' ġejt isneqbad bil-mod, ma' rissax lejlek, kifax ma' niftakarx. U interpretajt ħafna karattri fil-realtà, pero wieħed mill-aktar popolar probablement huwa il-karattru li ħlaqt fil-dram. F'taħbeb u għedew. F'taħbeb u għedew. Kien hemm diffiċli biex toħroġ ta' karattru. Emmu, emmu. Le, ifhimni, diffiċli sa ċertu punt. Jiena għamilt. U dina, inti bħal ma taf, konna naħdmu flimkien ukoll, kien hemm żmien. U kon nisma' nies jaħsbu li inti propju kellek. Iva. Iva, kelli diskondizzjoni. Iva. Ma kienux jafu li mhux vera. Iva, fil-fatt issa. Issa semmi kas. Naqra komiku ma biex inkopli fuq li kont tgħid. Jiena lija ma kienx daqshekk diffiċli raġuni li jiena ħdimt ħafna ma' nies diżabilità. Kelli xogħol hekk. Fil-fatt il-karattru inatali. Stajt t-studja aktar. Il-karattru inatali propju xi jkun naħdem hekk. Ovvjament kellim sewwa magħhom għamilt riċerka tiegħi. Għamilt anke ma' nies minn twil ġifieri noqgħod hekk nosserva f'kamra bil-permess uffiċjali, nara dik il-tali persuna xi tkun qed tagħmel nuħu spunti minnha nikteb u naqgħad biex imbagħad magħha jgħid il-karattru. Fejn tidħol di xi ħaġa vera ħelwa jiena insuq tal-linja. Sewwa. Għad darba minnhom waqgħet fuq stage. Kien hemm dil-mara ftaħt il-qalbiba xi tanieżla. Sewwa, fix-xitwa, ftaħt il-qalbiba. Il-mara ġiet,
Le, għad li ta' mus sanet la' miak? Ina' sib ta' t-ċaj, ta' t-tela' senjura, t-istam għaddum, xa' t-tela' paċenzja, ta' xa' ta' nizla. Ixċi ta' nizla. Le, għad li, bisteri, ta' mus sanet la' miak, da' xie anzjana dil-mara, għad t-tela' ma t-tlax mija jelfej. Għad li, ma tarax ma fren, kien it-tlajen, għad li, għabel kem dak jafizu karotza, sabra kem għajzu tal-linja. O, ma t-tela' t-lej, xie? Dawlu ma fil-realtà huma reali daw, u affarijiet li l-attur hija xi ħaġa li forsi nqajmu naqri iktar awareness aħna nirrextaw qegħdin oħra li ġrat li. Imma biex tieħu l-pożittività tagħha għax kont ta' kont li għax ta' xar il-karat. Tant jitlu fl-istorja nies. Oħra li ġrat li, law sana li ħdem t-dram tal-passjoni ż-żejtun. Dert fil-promo kont barabba jien, ovvjament barabba l-kontra ta' Frankiju. Bniedem illi ma jaħseb ma fuq xej, għattil, ħallil. Kienem waħda mara illi lil-wieħed mill-producers għatlu Frankie ħajħu semmakom, dak alla, iva mela, alla ħajkun barabba. Għatlu min jaf miskinu, x'battika tajtikom biex jitallem il-linji. Imma dan huwa sfond kif qed ngħidu. Kemm jitlu fil-karattru. Tal-aħħar ma lajra xi ħin mill-ewwel. Inti li kull ikollok tqajjem persona ta' mill-mewt tkun propju l-artist Mikpi, Josie Coppini. Għaliex? Għaliex il-Josie? Mhux Josie biss, hemm ħafna. Ma biex insemmi wieħed li nippreferu huwa Josie. Għax veru ngħid illi nħossni kif tgħidha sventurat illi qatt ma kellix waqt li ntaqa' miegħu. Lil-Josie wkoll u xtaqt ħafna. Karattru li anke meta kont żgħir kont wieħed. Milli tammira bil-forzu. Hawnhekk aħna James hekk hemm aħna qegħdin nitkellmu lestejna din ix-xarba. Eg? Lestejna James ħafif imma ħafif. Forsi nfakru malaj malaj James għamilna. Għandna ġin, għandna l-black cherry sirip, pineapple sirip, tonic water, pineapple u blue cherries biex sejjinna. Proset ħafna. Jiena sa nistieden issa lil Lil Clayton juħu xarba tiegħu ċinċin James u grazzi. ċinċin Clayton, għandu u għax aħna dna ħanna ra. Eħe, tajba ħafna. It-toma jkolli ngħid, miex? Il-ġin ta'. Eħe, l-ġin li hemm għax qija hija ħelwa bħala tomma. Il-ġin inħass il-ġin. Tajba ħafna fir-realtà, proset ħafna James. Għandna sa nkomplu nitpaxxew u nixorbu nixorbu xarba. Fl-istess ħin sa nkunu qegħdin nitpaxxew u nisimgħu nerġgħu nilqgħu magħna lil Rhiannon. You make me feel like
Dawson Simmons, Rhiannon. Illi inaqdet maħna u kollu waqt il-program tagħna, The Entertainers. You Make Me Feel hija kanzunetta oħra illi tistgħu intom tibatu it-titlu tagħha f'SMS fuq 5 0 6 4 9 9 7 biċċans li tirbu ħafna rigali. U ta' dan ngħidilkom li minn hawn ftit ieħor għandna soffan u għandna tabletop tal-lava titilfu xi ċans b'aktar minn 4,000 rigali x'intrabu llum waqt il-programm tagħna. Allura titilfu xi ċans 5 0 6 4 9 9 7. Qabel ma smajna l-vuċi mill-isbaħ ta' Rhiannon, konna qegħdin intervistaw ukoll lil Clayton li qiegħed magħna llum, hekk verament qed nieħu pjaċir illi qiegħed magħna llum. Ma jimminix, għalhekk ma tlix darba ċomba. Jekk ma tgħidlix xomba ta' fil-nidi. Mela stenna naqra, stenna naqra x'kont sa ngħidlek xomba. Ma fil-nidi bdejt ngħidu imma ħa ngħidlu oner di ole. Mela oner, jiena ċomba. Mela tajb li ngħidlu Clayton iċ-ċomba, ħna nafu mhux il-Clayton, bud il-ċomba. Eżatt, importanti. L-istejġ dejjem ta' Clayton, ċomba. Ekku, ekku. Mela ċomba għajdinna naqra. Isma'ni, jiena sa nitlob id-direzzjoni ħadd ilqulna ftit il-ħin tajjeb hekk, sa saqsik ftit mistoqsijiet hekk osra, bitweġibit osra. Dik il-problema. U sa nsiru aktar nippruvaw għal inqas tajjeb. Nippruvaw, mela. Nieħdu id-direzzjoni tilqulna ftit il-ħin u nibdew. Mela l-ħin jitla issa. Kulur favorit. L-aħmar u l-iswed f'salt. Hi, ktieb jew gazzetta. Gazzetta. Rigal minn tfulitek li baqa' l-qalbek. Għal minn tfolieti li baqa' l-qalbi. Għamela passa l-issa. Mela. Li kiku jkollok toħroċ għal-dejt, jew san sitra torqot ma' artista tal-films, minn tkun? Jessica Alba. Mamma mia. Tirċiv il-biljet blajru għal-destinazzjoni tixtieq li ma' tkun? Milan, bla dubju. Lik tal-film favorit ta' Walt Disney? Ta' Walt Disney, Lion King. Lion King. Size ta' zarbun? 45. Xi ħaġa li dejqek fil-fiżiku tiegħek? Zaqqew. Ma tantx iddejqek iża. Ma dejjem tiġi qabli. Tajjeb, l-aħħar waħda malaj malaj. Kemm tiżef kilos? Naf, 140, 150. U le, mhux daqs. 140. U 140, ha, 140. U laqqas. 135, 124, u le, xaġek. Xaġek. Issa ġej issa, jfarra, għandna ċan somm mura u miktar. Għale, nom, jom, kieku, ma bat nibla. Kemm muħelu. Ma ċomba, ek, għandi memorju sbieħ fil-fatt li jiena konnu sem f'kar.